Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kienu reġistrati żewġ każi pożittivi ġodda ta' Covid-19 filwaqt li 4 persuni oħra huma meqjusa bħala mfejqa mill-virus. Skont l-istatistika pubblikata mill-Ministeru tas-Saħħa, fl-aħħar sigħat ma kienet irreġistrata l-ebda vittma oħra bl-ammont ta' mwiet bekk jibqa' 419. Il-każijiet attivi s'issa huma 66. Il-total ta' każi mill-bidu tal-pandemija issa tela għal 30,535. Salħat aktar minn 208,000 persuna tlaqmu b'mod sieħ kontra l-Covid-19 f'pajjiżna fejn bħalissa it-tilqim huwa miftuħ għall-adulti kollha minn 16-il sena l fuq. Mill-ewwel ta' Ġunju daw kollha li jiġu f'pajjiżna se jkunu qed jintalbu jipprovdu riżultat ta' test tal-Covid-19 qabel ma jaqbdu l-ajruplani jew il-vapur lejn Malta. Dan irid ikun negattiv qabel jaslu pajjiżna. Pajjiżi oħra bħal Malta fosthom Ċipru ilhom mill-bidu ta' dan ix-xahar jużaw din is-sistema. Ċipru fil-fatt tilqa' turisti minn 65 pajjiż. Bit-turisti jridu jew jippreżentaw ċertifikat tal-vaċċin li juri li huma mlaqma kompletament jew inkella jipprovdu test negattiv għal Covid-19 li jkun sar 72 siegħa qabel il-wasla. Jekk turist jippreżenta ċ-ċertifikat tal-vaċċin dan mhux qed jintalab jagħmel test.